L-għodwa tajba, illum is-Sibt 19 ta' Settembru. Nilqakom għal-Qudiesa r-Rużarju immexxija minn Don Brandon Gatt. Fl-Evanġelju tal-lum nisimgħu kif iż-żerrijat li jaqgħu f'art tajba huma dawk li jisimgħu il-kelma u jożżuha u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ. Mulej, illum nitolbuk biex tħares lill-missjonarji Maltin li permezz tal-ħidma tagħhom qed tiżra l-kelma tiegħek sa truf l-art kollha. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U tinġbarna għal ċelebrazzjoni oħra tal-Ewkaristija, qegħdin nitolbu fl-imkien għalkemm mill-bogħod intkom forsi fid-djarkom aħna qegħdin hawnhekk miġburin, imma aħna komunità waħda marbutin madwar il-kelma tal-Alla u madwar l-Ewkaristija. U allura nitolbu lil Mulej biex verament ipoġġi fil-qlub tagħna anke dik ix-xewqa li dejjem inħobbu iktar kemm fil-kelma tiegħu, kemm fis-sagramenti, imma wkoll fil-komunità nisranija, fis-soċjetà li aħna parti minnha. Fil-bidu tal-Qudiesa ħuti nitolbu maħfra lil Mulej ta' nuqqasijiet tagħna. Forsi anke fid-dawl tal-Evanġelju tal-lum nirriflettu ftit dwar kemm il-Mulej jiżra iż-żerrija tiegħu fina, kemm il-Mulej jinvesti fina, imma aħna kultant il-qlub tagħna jkunu magħluqin u allura ma nagħtux il-frott mistenni minnha. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Ħares lejna u Alla li taħlaq u tmexxi kollox u għatila li naqduk b'qalbna kollha biex inġarbu l-qawwa tal-ħniena tiegħek b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, għandu mnejn xi ħadd jgħid kif iqumu l-mejtin. Bliema ġisem jiġu. Iblaħ. Dak li inti tiżra ma jkollux ħajja jekk qabel ma jmutx. U meta tiżra ma tiżrax dak il-ġisem li għad ikun. Daqsxejn ta' żerrija tista' tkun tal-qamħ jew xi żerrija oħra. Hekk ukoll u l-qawmien mill-imwiet jinżera ġisem li jitħassar, iqum ġisem li ma jitħassarx. Jinżera fil-għajb, iqum fil-ġieħ. Jinżera fid-djufija, iqum fis-saħħa. Jinżera ġisem naturali, iqum ġisem spiritwali. Jekk hemm ġisem naturali, hemm ukoll ġisem spiritwali. L-Iskrittura tgħid l-ewwel bniedem Adam sar ruħ ħajja, l-aħħar wieħed sar spiritu li jagħti l-ħajja. Mhix l-ispiritwali ġie l-ewwel, imma l-ewwel in-naturali, imbagħad l-ispiritwali. L-ewwel bniedem mit-trapp u tal-art, it-tieni bniedem mis-sema. Bħalma hu l-bniedem tal-art, hekk ukoll huma l-bnedmin tal-art. Bħalma huma l-bnedmin tas-sema, hekk ukoll huma l-bnedmin tas-sema. Bħalma aħna mlibsa x-xbija tal-bnedmin tal-art, hekk ukoll qatt nilbsu x-xbija tal-bnedmin tas-sema. Il-kelma tal-Mulej inroddu ħajr lil Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien nimxi quddiem Alla fid-dawl tal-ħajjin, nimxi quddiem Alla fid-dawl tal-ħajjin. Jerġgħu lura l-edewwa tiegħi meta jien insejjaħlek,
Dan jien naf li Alla u miegħi flimkien nimxi quddiem Alla fid-dawl tal-ħajjin. Bl-għajnuna ta' Alla nfaħħar kelmtu, bl-għajnuna tal-mulej nfaħħar kelmtu. F'Alla nittama m'għandix għax nibża, x'jista' jagħmilli l-bniedem flimkien nimxi quddiem Alla fid-dawl tal-ħajjin. U Alla, jien marbut bil-wedid tiegħek, għalhekk inrodlok sagrifiċċju ta' tifħir, għax mill-mewt int ħlist li ħajti u riġli mill-waqa' flimkien nimxi quddiem Alla fid-dawl tal-ħajjin. Ħenjin dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla b'qalb tajba u sinċiera, jożżuha u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien inġemat kottra kbira ta' nies li kienu ġejjin lejn Ġesu minn kull belt u qalilhom din il-parabola. Wieħed bidwi ħareġ jiżra ż-żerrija li kellu. Huwa jiżra xi serrijat waqgħulu mal-mogħdija u ntrifsu u la safar tal-ajru naqruhom kollha. Oħrajn waqgħu fuq il-blat u nibtu u nixfu għax tira ma kellhomx. Oħrajn waqgħu qalb ix-xewk u x-xewk kiber magħhom u ħonoqhom. Oħrajn waqgħu f'art tajba u nibtu u għamlu l-frott, kull waħda 100. Kif qal dan refa' leħnu u qal min għandu widnejn biex jisma' ħaj jisma'. Id-disċipli tiegħu staqsew x'kienet dik il-parabola u qalilhom lilkom ingħata li tarfu l-misteri tas-saltna ta' Alla, iżda lil bqija bil-paraboli biex iħarsu u ma jarawx u jisimgħu u ma jifhmux. Il-parabola mela hija din. Iż-żerrija hi l-kelma ta' Alla. Dawk ta' matul il-mogħdija huma dawk li jisimgħu imbagħad jiġi x-xitan u jaħtfilhom il-kelma minn qalbhom li ma jmorrux jemmnu u jsalvaw. Dawk ta' fuq il-blat huma dawk li meta jisimgħu il-kelma jilqawha bil-ferħ. Iżda billi ma jkollhomx għeruq jemmnu għal ftit ta' żmien u meta jiġi fuqhom it-tiġrib jitilqu. Dawk li jaqgħu qalb ix-xewk huma dawk li jisimgħu iżda aktar il-qudiem l-inkwiet iżejjed u l-għana u l-pjaċiri tal-ħajja joħonquhom u l-frott tagħhom ma jsirx. Imma dawk li jaqgħu f'art tajba huma dawk li jisimgħu il-kelma b'qalb tajba u sinċiera, jożżuha u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. U tillum kemm fl-ewwel qari u kemm fil-Vanġelu għandna iġbija taż-żerrija. Fil-Vanġelu aħna pjuttost familjari ma' din iġbija li qed jagħtina Ġesu il-kelma ta' Alla li tiġi imqasma b'ġenerożità kbira, b'abbundanza kbira, imma l-mulej mbagħad jixtieq li din il-kelma ssib lub għamiela, lub li jagħtu l-frott, ħalli verament din il-kelma tkun żerrija li tidħol fil-qalb tagħhom tikber mbagħad f'imġieba ta' mħabba lejn il-proxmu f'imġieba tajba skont dak li Alla jixtieq minna, allura mbagħad hemmhekk kulħadd kull wieħed waħda minna nagħtu l-frott mistenni minna. Nafuha din il-parabola familjari magħha anke ftit tal-ħdut ilu proprju rriflettejna dwar għax kienet fil-Vanġelu tal-Ħadd. Jiena nixtieq nafas punt żgħir fuq l-ewwel qari fejn għandna lil San Pawl li ġie mistoqsi mill-Korintin, qisu kellu question box San Pawl f'dawn il-jiem rajni wieġeb diversi mistoqsijiet mingħand il-Korintin u din hija dwar kif il-bniedem se jidħol fil-ħajja ta' dejjem, x'tip ta' eżistenza se jkollna fil-ħajja ta' dejjem. U San Pawl hawnhekk jerġa' juża l-idea taż-żerrija, imma lid-darba żerrija huwa l-bniedem. Li l-bniedem jiġi il-mejjed il-ġisem tagħna jiġri misruħ fl-art imma mbagħad se jirxoxta għal glorja ta' dak li huwa jsejjaħlu il-ġisem spiritwali. U tiktar milli noqogħdu infettqu kif u komi jiena nixtieq nagħmel riflessjoni żgħira. Għax San Pawl mbagħad jagħmel punt importanti. Jgħidilna il-bniedem huwa mill-art ġej mill-art, imma fl-istess ħin qed jurina li l-bniedem għandu sejħa ferm ikbar.
Biex ngħidu hekk aħna fid-difna il-bniedem jerġa' jmur lejn l-art minn fejn inħoloq, għax jekk inħarsu lejn l-Iskrittura fil-bidu għandna dik ix-xbija ħelwa ta' Alla li joħloq il-bniedem propju billi jiġbor it-tajn, jiġbor it-trab, jonfoħ fih, jagħmel forma ta' bniedem, jonfoħ fih, jagħtih il-ħajja u hemmhekk għandek il-bniedem ħaj. U din hija s-sejħa għal kull wieħed waħda minna jekk irridu verament nimxu skont il-kelma t'Alla. Nimxu skont il-kelma t'Alla ħuti jiġifieri jekk aħna għandna narfu li aħna msejħin għal żewġ għażliet kontinwi fil-ħajja tagħna, f'kull ħaġa li aħna nagħmlu, jew lejn it-tajn jew lejn il-glorja. X'jiġifieri? Jekk jiena inħares fija nnifsi, jekk jiena ngħix b'egoiżmu, jekk jiena ngħix bejra, jekk jiena nkun naħseb fija nnifsi u nwarrab biex ngħidu hekk dak li ġej minn Alla, in-nifs divin tiegħu. U allura ngħix propju ta' ħlejqa mingħajr riferiment għal ħallieq tiegħi, allura nkun qed niġbed lejn it-tajn. U hawnhekk jidħlu dak li huma dnubiet nistgħu nagħmlu lista sħiħa minnhom. Jekk jiena imma nipprova mmur lilien minn natura dgħajfa tiegħi ta' bniedem u nħalli l-qawwa t'Alla taħdem fija, allura hemmhekk inkun qed niġbed lejn il-glorja. U ħuti din id-dinamika ma sseħħx biss nhar ta' ħadd meta forsi immur il-quddiesa jew le, imma sseħħ f'kull għażla li aħna nagħmlu fil-ħajja tagħna. Ngħidha dik il-kelma jew ma ngħidix. Nikdem naqra l-sieni biex ma weġġax il-dak li jkun, jew inkella forsi ma nikdemx il-sieni u nagħti korrezzjoni fraterna b'imħabba li jiena inħobb lil proxmu akkost anke forsi ta' ċertu sagrifiċċju, li jiena naħfer avolja il-maħfra iġġib challenge kbir, iġġib weġġa kbira, li jiena ngħix b'dak li huwa mitlub minni fejn tidħol safa, fejn tidħol qdusija, fejn tidħol karità. F'kull għażla li aħna nagħmlu, f'kull kelma, kull ħsieb li aħna nikkultivaw f'moħħna u f'qalbna, għandna għażla jew lejn it-tajn, jew lejn il-glorja, jew lejn il-qerda, jew inkella lejn is-salvazzjoni u l-ħelsien. Kull nifs, bħalma smajna fil-Vanġelu din iż-żerrija li jagħti Alla l-imbierek, kull nifs, kull taħbita tal-qalb, kull sekonda li għandna fil-ħajja tagħna, tkun ħajja twila jew tkun ħajja qasira, hija investiment li Alla qiegħed jagħmel. U aħna xi darba rridu nagħtuh kont tagħha. B'dak kollu li huwa fina bil-karattru tagħna, sew jekk aħna karattru naqra stramp jew karattru twajjeb u ġentili. Aħna x'aħna, aħna minn aħna, imma l-mulej jaf minn aħna u jaf xi frott qiegħed jistenna minna. Nirriflettu ftit dwar llum u ngħidu jiena fil-ħajja tiegħi, l-għażliet tiegħi fejn qed imexxuni. Lejn it-tajn, lejn il-qerda, lejn it-trab, jew inkella lejn il-glorja. Li jiena b'dak kollu li jien nagħti glorja lil Alla biex imbagħad xi darba nkun nista' ngawdih fl-eternità. U fid-dawl ta' din il-kelma li għadna kemm smajna u rriflettejna dwarha, inresqu it-talb tagħna quddiem il-missier ħanin u ġeneruż tagħna, l-missier li qassam il-kelma tiegħu il-grazzi tiegħu bejt miftuħa. Nitolbu l-ewwel u qabel kollox għall-Knisja. Biex il-Knisja qatt ma tinsa aħna lkoll mill-Papa l-isfel, qatt ma ninsew li aħna għaddejja tal-kelma tiegħu. Li aħna lkoll kemm aħna għandna din il-missjoni li nevanġelizzaw lid-dinja kemm bil-kliem imma fuq kollox bl-eżempju tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dak kollha li għandhom xi seta' fis-soċjetà fid-dinja. Nitolbu biex dejjem ikollhom quddiem għajnejhom u jkollhom fil-qalb tagħhom li dawk li huma xkejknin u dgħajfin ibda mit-tarbija fil-ġuf u ibqa' miexi lejn il-bniedem fil-fażijiet kollha ta' ħajtu, fl-istadji kollha ta' ħajtu li dejjem isibu min jiddefendi drittijiet tagħhom u d-dinjità tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu llum għaluli li hemm xi studenti qegħdin jagħmlu eżamijiet naqra delikati, nitolbu għall-istudenti kollha anke għal dawk li sejrin jibdew is-sena skolastika tagħhom biċ-challenges kollha ta' din is-sena, għalliema, edukaturi dawk kollha li huma anke il-familji li huma msejħin biex jakkumpanjaw l-ċkejknin tagħna nitolbu lil mulej biex jagħtihom id-dawl u l-ħarsien tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal morda kollha qegħdin ngħixu f'dan iż-żmien diffiċli impenjattiv, nitolbu għal dawk li anke tilfu ħajjithom minħabba l-marda tal-Covid u tant mart ieħor, nitolbu għal dawk li jibkuhom biex il-mulej ikun il-faraġ u l-fejqan tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nagħmlu pawża żgħira fis-skitt ta' qalbna inresqu l-bżonnijiet tagħna quddiem il-missier ħanin tagħna tas-sema. Nisqu dawn it-talbiet bl-interċessjoni qawwija ta' Omna Marija. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek.
Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Mister ħanin nirresqulek dawn it-talbit kollha bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifkir u l-glorja ta' ismu. Għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Ħenna għalina mulej u isma' it-talb tagħna. Ilqa' bit-tieba dawn l-offerti tal-qaddejja tiegħek biex l-offerta li għall-ġieħ ta' ismek saritlek minn kull wieħed u waħda minna tkun tiswa għas-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżoħħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna inroddulek ħajr. Għax hekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma li jenna jiswinna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nisieħbu maqtajja tal-anġli u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbierek min ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' ratt il-ħajr taħli d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar mulej fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk.
Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Muti fil-Vanġelu smajna dwar il-kelma li tiġi fil-qalb ta' kull wieħed waħda minna u l-mulejja x-xewqa tiegħu li din taħt il-frott. U fit-talba tal-missierna li aħna se ngħidu flimkien ngħidulu ikun li trid int tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Verament nitolbu li din il-kelma illum anke l-kelma li smajna imma tinżel fil-qlub tagħna u tagħti frott kbir ta' karità u mħabba lejn Alla u lejn il-proxmu tagħna. Nitolbu flimkien missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-nobietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġri, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u il-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubiet iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf, mulej ma jisfoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Għamel mulej li id-don tas-sema li jirċevejna jaħdem bil-qawwa tiegħu fir-ruħu l-ġisem tagħna u li f'kull ma nagħmlu imexxina dejjem hu u mhux is-sensi tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom u jħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Nitolbu flimkien ir-Rużarju tal-Madonna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlesejna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna, għalik isma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u li ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irbeħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Illum is-sibt ħuti nikkontemplaw nirriflettu dwar il-misteri tal-ferħ. L-ewwel misteru minn tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Hawn jien il-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kelmtek. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik isma tal-tana Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru minn tal-ferħ meta Sitna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. U minn fejn ġieni dan li jom sidi tiġi għandi. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik isma tal-tana Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru minn tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Il-Verb sar bniedem u għammar fostna u aħna rajna il-glorja tiegħu. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik isma taltana Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidraw fir-raba misteru minn tal-ferħ, meta Sitna Marija u San Ġusepp preżentaw lil Ġesu fit-tempju. Ara dan se jġib il-waqa u l-qawmien ta' ħafna f'Iżrael u jkun sinjal li jmeruh u lilek ukoll sejf jinfidlek ruħek. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denji. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna għalik isma taltana Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru minn tal-ferħ, meta Sitna Marija u San Ġusepp sabu lil Ġesu fit-tempju wara 3 ijiem ifittxuh. Ibni għalfejn għamiltilna hekk, missierek u jiena konna qed infittxuk b'qalbna maqsuma. Ma tafux għalfejn kont qegħdin tfittxuni, ma tafux li jien għandi nkun fil-ħwejjeġ ta' missieri. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art.
Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dubietna, bħalma nafru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem ibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marja Santissima, urina l-inti omna li kisma tal-btana Ġesu li twilet għalina u ritikum bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik li lek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukati tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa u l-bżonnijiet tiegħu u tal-Knisja Universali. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem ibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, dawl ta' dejjem jiddi fuqhom jistrieħu fis-sliem. Amen. Il-litanija tal-Madonna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qajt tal-btana. Kristu il-qattal btana. Missier Etern Alla. Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu qaddis Alla. Henna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob
Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka tar rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewkba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-mitinbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana imnisla minħar l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tar-Rużarju mqaddis, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja, Henna lina. itlob għalina qaddisom malla, Biex ikun jissoqinna dak li wedna Kristu. nitolbu. U Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġlu li bentijak isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni mqazza Marija. Għatina nitolbuk li jenna li nistqarruha Malla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu sidna. Amen. San Ġusepp ta' qalb safja, itlob għalina. Nitolbu. U għallen f'dan il-misteru tal-ħaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tijek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tijak, ek li nħossu fina bla jeda dak li rebħitinna il-fidwa tijak. Int li teħxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Infaħru l-mulej, ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Malla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u makkulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Ġusepp Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
Bekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Infakkarkom li fis-6:30 tal-lejla tixxandar qudiesa mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu. Għada filgħodu fid-9:30 l-Arċisqof Charles Xikluna se jiċċelebra qudiesa mill-Kappella tal-Madonna tal-Providenza is-Siġġiewi. Ninformawkom li t-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-Ħadd fuq il-website bkids.mt. Inħeġġu l-tfal u lill-ġenituri biex iżuru din il-website u jidħlu fis-sezzjoni Liturġija tal-Ħadd. Min jixtieq jgħin il-Knisja tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-ġenerożità tagħkom. Insellmilkom.